Islim ħbibti għajuna tukom merħba għal edizzjoni oħra speċjali u sajfija tal-programm FLiving Show għallum il-ħamis is-sittjum mix-xar ta' settembru sena 2018. Mistiedna speċjali l-lum waqt il-programm Live FLiving Show, Paul Galea. Il-ġimgħa li għaddiet flimkien ma' Paul Galea tkellimna dwar it-twelid ta' trejn il-ferrovija f'pajjiżna. Il-ferrovija kienet mezz ta' trasport għal Maltin, apparti illi dak iż-żmien kienu wkoll il-karozzini jew inkella xi bejjem oħra li jistgħu iwaslu lill-persuna mill-lokalità għall-oħra, minn villaġġ għall-ieħor, minn raħal għall-ieħor, mill-belt għall-oħra. Il-ferrovija għamlet perjodu twil f'pajjiżna madwar 50 sena t'opera, imma għal raġunijiet finanzjari il-ferrovija kellha tieqaf ħesrem. U għal darb'oħra illum stidinna lil Paul Galea biex itina aktar informazzjoni. Ejnuna biex flimkien magħkom dal-istazzjon u l-programm FLiving Show jikompli jikber u jissaħħaħ. Ibqgħu magħna għaliex għandkom biex titpaxxew bil-materjal li ġabilna l-ewwel mistieden tiegħi għallum fil-programm FLiving Show. Paul Galea, filmati, u anki wkoll materjal ieħor, ritratti esklusivi, il m'hemmx dubju żgur illi ħajnislu anki wkoll nostalġija fost dawk li kienu qegħdin isegwuna propju bħalissa f'din it-trasmissjoni tagħna. U appuntu nilqgħu magħna lil Paul Galea. Merħba Paul, u grazzi li għal darba oħra ċċettajt it-tieni stadina tiegħi. Grazzi lilek Karl, insellem lilek, insellem it-telespettaturi tant numerużi, u jekk ma jimpurtax nixtieq nirringrazzjakom għal-mod kif il-qajtu dan is-slot f'dal program tant popolari ta' Karl FLiving Show wara nofsinhar f'sajf meta barra hija dik is-sħana kollha intom fil-kumdità ta' darkom qed tilqgħu lilna u r-respons tagħkom enormi, enormi Karl. Vera. Fuq il-Facebook, fuq l-email tagħna. Fuq il-messaġġi personali, grazzi. Jekk hemm xi ħadd li għal xi raġuni bistu ma tajtux ir-risposta, ħodu paċenzja bija u rġgħu fakkruni. Mhux suppost imma ta' għax nippruvaw jiġbu lil kulħadd. Grazzi minn qalbi. Is-sapport tagħkom huwa l-inkoraġġiment li jagħti lili u lil sħabi biex dak li fadal mill-ferrovija u dak li talabni kien il-Brigadier Rigby, għalla jaħferlu, għedin bil-mod il-mod, fl-imkien bil-kooperazzjoni. Fil-fatta għanna ritratta Brigadier Rigby, dan huwa l-Brigadier Rigby illi semmejt id-darba l-oħra, insellem il-memorja tiegħu. Jiena żgur illi bil-kooperazzjoni tagħkom, tal-kunsilli lokali, ta' dawk kollha konċernati, speċjalment is-sindki Birchircara Raileway il-Floriana u anki ħattart b'mod speċjali żgur illi qegħdin naslu għall-lan tagħna. Jiena naħseb illi sezzjonijiet bħal dawn mhux biss jinteressom nies li forsi għandhom ċertu età, ma din huwa interess nazzjonali meta jkollok persuna li huwa dilettant, imma jiena anki wkoll fil-programm tal-ġimgħa li għaddiet introduċejtu mhux biss bħala dilettant, imma bħala studjus fit-trejn, fil-ferrovija ta' pajjiżna, żgur li għandu jolqot il-kull ġenerazzjoni. U jiena ħankompli nsostni dak li qal Paul, kemm irċevejt messaġġi anke jien personali minnkom it-telespettaturi u kemm apprezzajtum. U ta' dan ngħidulkom il-ġdid grazzi. Ħankomplu llum tukom aktar informazzjoni. U xtaqt illi llum ħanħalli f'idej Paul għaliex Paul apparti li huwa illum il-mistieden tiegħi imma Paul għandu esperjenza kbira fil-qasam tax-xandir, ipproduċa ħafna programmi televiżivi u għall-programm tagħna tal-lum għal dis-sessjoni prepara ħafna u nista' aħna ma nidrux hekk qal id-direttur għaliex tant kemm għandna materjal li xtaqna li waslu lilkom it-telespettaturi biex intom tkunu tistgħu tgawdu ħafna materjal ta' footage, ta' filmati u anke ritratti li kważi kważi nistgħu ngħidu hemm xi ritratti li huma esklusivi u dawn huma xi ħaġa sabiħa li qegħdin norruhom waqt din it-trasmissjoni. Paul. Karl, biex nibdew il-ferrovija qabel ma titlaq
kien ikun hemm tisfira. U xira illi b'suffara simili ta' dik illi kienet tintuża, issa fara inti. Eh, jiena. Fidejk. Xunu l-dak, kemm sabiħa tlaqna. U titlaq il-ferrovija? Malli jolli l-bandiera, barra t-tisfira, l-inġinier mal-ajri suq. Dik kienet il-song il-Greenfields. Għanna u koll spiċċaw biha l-lum. Għamlu fuq il-ferrovija. Kien kitiba, nafu min, kitiba, jafu min taħseb, ħanħalluhom biex jirrispondula fuq Facebook, kaj, min kitiba, kitiba Malti, kien joħat innaħata fuq ta' Malta, kellu ħabib li kien jismu Wenzu. U dejjem kien iġorru miegħu, hekk kien iġorru miegħu. U kien jitkellem miegħu. U kien mezz ta' xandir. Proset. Li kien ikollu fideh. Tajnihom ħin biżejjed kaj. Mela, tlaqna. Ħan nibdew nitkellmu fuq ir-rotta. Ir-rotta, kif qed naraw, dik hija l-mappa ta' Malta, ma tantx qiegħda tidher, però fil-ritratti din hija r-rotta li jekk bniedem jara daqsxejn. Tibda min-naħa tal-Belt, il-Belt qiegħed fuq in-naħa tal-Lemin, fuq in-naħa tal-Lemin tagħkom, u eventwalment tibqa' tiela sa r-Rabat sa l-imtarfa taħt l-imdina, bejn l-imdina u l-imtarfa. Ekku, u hemmhekk hemm ir-rotta kollha. Jekk illum il-ġurnata dak li jkun, irid jidħol fuq Google għandna immarkata ir-rotta wkoll. Edha markata bl-aħmar, dik hija r-rotta kollha. Naturalment bniedem jista' mbagħad jiżżumja, ikkabbar u jidħol jara daqsxejn id-dettalji iktar tal-madwar. Mela, ħanibdew mill-istazzjon tal-Belt. Araw xi ġmiel. Dan kien qiegħed biswit eżatt it-Teatru Rjal, it-Teatru Mwaqqa. Innaħa tal-Parlament jew naħa l-oħra? Illum hemm il-Parlament. Ok, innaħa tal-Parlament. Illum hemm il-Parlament. U dejjem hemmhekk kien l-istazzjon. Hemmhekk kien l-istazzjon tal-Belt, it-ticketing station. Livell ma' strada Irjali dak iż-żmien, ma' strada Repubblika, u eventwalment dan kien tista' minnu taqta' l-biljett, jew tistenna l-ferrovija hemmhekk, jew tinżel isfel għal ġol it-terminus. Il-terminus kien fej kien hemm il-Yellow Garage. Voldir inti kien hemm xi taraġġ biex tinżel isfel? It-taraġġ kien, Karl. Kien hemm taraġġ li jinżel mill-istazzjon. Kien hemm taraġġ ieħor li jinżel dritt mit-teatru. Għaliex? Għax kienu ħasbu illi meta tispiċċa x-show tat-teatru l-opra, jista' jibqa' niżel dirett għall-ferrovija. Mela, kien kien hemm aċċess mit-teatru li jiva. Jekk inti tinċerta il-maltemp, għax toħroġ barra. Jekk anki sempliċiment fix-xitwa għandek daqsxejn ir-riħ, anki mhux dik ix-xita, kont issipru hekk hawnhekk. Hawnhekk kont issipru hawnhekk. F'dan ġodik il-mina ta' wara il-magna. Kodi fil-taħt il-mina kienu jirkbu n-nies minn hemm. Minn hemmhekk. Iva, issa dar ritratt qed nuru Karl. Meta l-bridge, il-pont, jekk inti tħares l-isfel illum il-ġurnata għal-ġol il-biċċ ta' San Ġagbu, intu diħel minn fuq il-pont lejn il-Belt, lejn daħla tal-Belt. Ma xejn lill-Wilfred biex jelli binna fuq hawnhekk ħanibda nifhem naqra jien ukoll. Dan huwa jfol diri dak huwa l-Belt jolli m'għandux jaqsa. Hemmhekk fejn jien lum hemm id-daħla tal-Belt, dak huwa il-bib antik. U din hawnhekk minn fejn aħna nagħtu. Minn fejn għaddu regolari. U jekk tħares inti fuq il-lemin. Jekk tħares għal fuq il-lemin. Ħa tara hawnhekk. Se tara hemmhekk, se tara dik l-erja. Id-differenza li dak il-bridge meta tieħed dar-ritratt fil-bidu kien il-bridge tal-injam. Dan? Dak kien mhux dak le, liħor, li qiegħda fuq il-magna. Dak kien tal-injam. U kien tal-injam bħala parti mis-sistema tad-difiża. Li jekk xi ħadd jattakka l-Belt u jiġi minn fuq il-dal bridge mit-tanil tal-Furjana tal-fuq dal-bridge, allura hawn wara il-bridge qed taraħ tal-injam Karl. Ok, hawn qed jidher aħjar. Issa, jekk jattakkaw il-Belt, jiġu biex jassoltaw il-Belt, għattaw il-bridge bil-mannara u jtuħ in-nar. Ara, għax da tinsiex, da kollox kienem, bl-autorizzazzjoni tal-Ministeru
ta' difiża Ingliż. Voldiri, kien hemm dejjem il-pjanijiet, dejjem hemm il-ħsieb. Dejjem, dejjem. Għarissa l-istess post dan imbagħad meta sar il-bridge dak li ngħidulu tal-ġebel, id-dry stone bridge. Mhux biss. Da qegħdin ngħidu fis-seklu fin-1920s belek. Dan imbagħad qed nitkellmu qabel il-1920s ħafna, qed nitkellmu lejl 1889-1890. Wara li kien tal-injam? Għax l-injam li ġara beda jimmoffa. Jiddeterjara ruħu, l-elementi? Beda jimmoffa. U sar tal-ġebel. U sar tal-ġebel. U mbagħad mhux biss, twessa ara dak hemm sabiħ. Dan huwa xogħol l-artist ħabib kbir tiegħi, Richard Caruana. U aviation artist proprja. Però 35 sena ilu fl-1983, meta konna qed niċċelebraw il-mitt anniversarju, dan kien ħareġ daw il-pitturi. Pitturi żbieħ. Għamel 150 print u tom il-kulur bideħ, għaraw bib il-belċ ġmil. U ritrattaw għara, u nekked naraw għax ġarri għonna, direttur. Dakka kif jinsab il-sab. Dakka kif jinsab il-Dry Stone Bridge. Dana kien waqt li kien għaddej il-xol. Jider li qed jirranġaruħu għawnek, Paul. Il-rinnovaw, Karl. Jiddispjaċini ngħid li l-ġiex platforms tal-ġnub inizjalment tneħħew. Tneħħew għax qalu li kienu perikolużi u jiena f'dal affarijiet żgur m'għandix l-hemm u law kif tkun. Aħna għandna ritratti bil-krejnijiet u trakkijiet fuq u biex iżarmawh. Allura kif kien perikolus? Ittella krejn, ittella n-nies jaħdmu. Għax rridu jneħħuh, Karl. Rridu jneħħu il-platforms. Il-platforms huma fejn hemm min-naħa tal-bankijiet. Hawnhekk hekk? Hemmhekk, għaliex, għax kien hemm żmien. Meta. Dawk tax x'kienu l-platforms? Il-platforms kienu konkrit. Ha kif neħħew? Għax neħħewhom, għax ma kienux parti mill-bridge, għax rridu jirrestawraw il-bridge biex ikun kif kien oriġinali. Dan l-iskop kien fi żmien il-manager, il-general manager Buħaġar li kienu għamlu, qalu ejja nippruvaw nagħmluhom public areas żbieħ biex ikunu imżejnin, issa għandek ġnien. U naturalment kienu jinżlu nies li bi dak id-daqsxejn dawl. Kienu jinżlu hemmhekk anki jaqraw. Mhux biex jistennew il-ferrovija, imma purament qattaw fit-tħin. Inti għattajt meta kienet qed topera. Waqt il-topera, jisa. Issa, hawnhekk x'għedin naraw għax minix nifhem jieħu wires u ħumiex u kollox. Min naħa tal-belt, il-ferrovija kienet timxi għan-naħa tal-Furjana, titħol ġodik li nidula il-mina s-sawda u tasal hawnhekk. Djada. Djada, iżgur. Fl-14 ta' Ottubru, Karl, qed nistieden mhux lilek bista. Lilek nistiednek. U nistiednu it-televiewers. Hemm bosta minnkom ħafna minnkom għax anki fil-kummenti li għamiltuli il-ġimgħa l-oħra kemm ħadtu pjaċir. Fl-14 li jkun il-ħadd 14 ta' Ottubru meta jkollna il-ġenna ta' ġonna organizzata mal-Kunsill, organizzata proprja mill-Kunsill tal-Furjana, aħna se nerġgħu niftħu dan it-tunnel li fih kien hemm l-unika stazzjon underground, din hija impressjoni tal-artist. Sieħbi wieħed mill-. Tista' tiġi hekk di? Tista', mela le, kollox. Dan huwa kif naħsbu li kienet tidher dak iż-żmien. Dik id-daħla, Karl, qed nippruvaw li nilħu tkun miftuħa hemmhekk hemm taraġġ ħelu illi meta bniedem ikun hemm. Bniedem jista' jispjegalu anki kif kienu jikkontrollaw in-nies. Hawnhekk pereżempju għandna ticketing booth. Inti l-Floriana kont taqta' l-biljett minn fejn il-ġnien ta' San Filippo. U mbagħad kien ikun hemm it-taraġġ. Fejn qiegħed il-ġnien ta' San Filippo? Eżatt mal-ġnien tal-Argotti. Mal-ġnien tal-Argotti. Fejn il-Knisja Anglikana. Okej. Fejn Sertemiż Ammit. Okej, all right. Issa. Sertemiż Ammit Hall, Karl, meta kienet qed timbena li kien fi żmien il-ferrovija, kien hemm il-Knisja Anglikana li opponiet mal-Gvern illi l-ferrovija taddi minn taħt il-Knisja. Ma ridiċ? Ma ridiċ li taddi minn taħt il-Knisja. U x'ġara? Għaddiet eżatt
Mbal-pedament tal-knisja. Mimmaħħa. Ekkaddit, u ekkada sal-lum. Dan it-tunnel barra li serva l-ferrovija, serva wkoll fi żmien it-tieni gwerra dinjija, serva ta' shelter minn jaf dak wara t-tratt oriġinali. Xi ġmien. Minn jaf kemm raqdu nies, beltin Karl, il-papajiet ta' ħafna mill-ħbib tiegħek żgur mhux forsi. Anki nies mill-Furjana kienu jorqdu hemmhekk. Saħan sitra għandi rakkonti jien ta' raġel li kien qalli kien hemm ammont ta' nies li anki meta ma kienx nekkun hemm merrejt, hemm kienu jinżlu jorqdu. Biex iserħu rashom. Biex iserħu rashom. Ħalli ma bil-lejl hekk jaqal erejt ma jiġiqgħod jinżel. Hawnhekk niġu għall-pont, għax dan toħroġ mbagħad mill-mina toħroġ minn fejn il-bib tal-bombi. Okej. Terġa' tidħol parti żgħira ġo mina żgħira ħafna. Li huwa il-bastjun ta' Notre Dame, toħroġ minn San Filippo, mill-bastjun ta' San Filippo, u tidħol fil-bastjun ta' Notre Dame. Qabel xejn, però nixtieq inżid, Karl, illi fit-tunnel tal-Floriana, meta kien hemm fi żmien it-tieni gwerra, kien hemm ukoll is-sistema ta' komunikazzjoni lejn il-belt, is-sistema tat-telefon, apparti il-cables tad-dawl, apparti kollox. U kien hemm exchange li kien jissejjaħ il-Valletta Exchange. M'għandix ritratt tiegħu hawn, però għandi ritratti forsi l-qudiem li hemm kun jista' xi darba jorihom ta' il-main distribution frame min jaħdem fit-telephones, min jaħdem mas-sistema jaf tajjeb x'in ngħid dak li fadal minnu. Għaliex naf daqshekk fuq għax jien il-papa tiegħi fi żmien il-gwerra kien jaħdem mat-telephones. U meta aħna ġo raħal ġdid ħadna t-telefon, aħna ma konx tiddalja, aħna kont tolli t-telefon, titolbu linja, itik il-linja u tiddalja. Tiftakarhom daw l-affarijiet kol, jole. Tiftakarhom daw l-affarijiet. Iżgur. U min kien iċempel għandna, kien jaqbad mal-operator. L-ewwel mal-operator? L-ewwel mal-operator. U l-operator qabdu magħna. Permess ta' PABX system. Allura aħna jien niftakar, in-numru tagħna kien 2308. Però aħna konna biex nagħtu n-numru li tnajlek Valletta 2308. Għaliex għax meta ċempel l-ewwel ma taqbad mal-Valletta. Umbagħad iqabdu. Umbagħad iqabdek magħna. Interessanti jew. Sistemi sbieħ u tara anki l-iżvilupp. Enormi l-teknoloġija. Illum Karl naqbdu. Smartphone. Smartphone. Taqbad mobile, iċċempel, id-dinja kollha. Id-dinja kollha. Id-dinja kollha. Mhux raħal ġdid. Konna tfal, konna naraw The Saint, konna naraw dak il-ħafna films. Ta' James Bond u hekk. Kollha biżinnijiet. Ħan morru issa meta noħorġu. Kollu biżinnijiet saru realtà u qed tgħid. Ara x'viżjoni kellhom, Karl. Dawk li kienu diretturi, dawk li kienu producers, dawk li kienu kittieba. Għax niftakar li konna naraw alloċ li kellu television fih, per eżempju, illum sar antik di, terġa, mux tal-li ħareġ. Illum it-tfal. Mxek. Illum it-tfal. Pol, hawnhekk. Dan ritratt sabiħ interessant immens. Hemmhekk jidher il-bridge li kienet tgħaddi minn fuq il-ferrovija li kien jaqsam Princess Marita Street, dan għadu hemm. Intu diħelu lej il-bombi. Intu diħelu lej il-bed. Fuq in-naħa tal-eżat, fuq in-naħa tal-xelu. Hawnhekk, Pol? Eħe, hemmhekk. Fit-triq prinċipali fej għandna l-karozzi għaddejjin, hemm karozza partikolari. Tal-Papa. Dik hija l-karozza l-Pope Mobile l-aħħar li ġi l-Papa. Dak konna qed niffilmjaw, mhux bid-drone konna ta' bil-helicopters. All right? U naturalment bil-muturi u kollox. U dan huwa ritratt għażiż għalija memorja sabiħa ħafna. Għaliex? Għax minn fej għaddej il-Papa kien jgħaddi t-tram. Ukoll, it-tram. It-tram. Għax it-tram kien jimxi parallel mal-ferrovija. Hawnhekk għandna r-rottara li tagħti mbagħad min-naħa tal-Floriana għal-Ħamrun. Dawn huma drawings magħmulin mill-oriġinal, imma magħmulin fuq l-antiki li għamilhom sieħbna Edgar. Hawnhekk għandna pont. L-ewwel pont tal-ħadid li nintaqgħu miegħu. Dan huwa l-bombi, huwa eżatt il-bombi. Meta inti iddur u taddim minn taħt il-flyover biex tinżel għan-naħa tal-pjetà, dak il-pont jagħti jekk taddim minn taħtu, jagħti għan-naħa tal-pjetà. Madux hu
għax bidlu l-affarijiet. Pero minnem kienet taddi għarax kienet taddi il-ferrovija. Titla l-ferrovija, taddi minn fuqu, u l-karozzi, u l-bejjem, da kolla li kienem. Jaddu minn taħt. Jaddu minn taħt. Difatti, kienem problema li x, l-ewel xara banks li bdowġa jien kienu double deckers. U ma setawx jaddu minn taħtu. U x'kellu jsir? Urridu il-lipulament jew tinżel iktar l-art jew l-art. U spiċċaw li kellhom id-double deckers jagħmluhom single deckers. U dan konfermaħ kompla. Ħabib tiegħi Richard Steddel li huwa Ingliż illi qed jagħmel riċerka estensiva fuq il-basis Maltin, jgħixaw Malta, impjegat għandu kuntratt biex jagħmel din ir-riċerka u purament ikkonferma jiena dan flimkien, għax naħdmu ħafna flimkien. Hawnhekk. Dak il-bridge, dik it-triq ta' taħtu jisima' Princess Melita Street. Taf għaliex, Karl? Princess Melita Street. Għax dik kienet l-unika prinċipessa illi mill-familja rjali dak iż-żminijiet li twilda ta' Malta. Nah. Issa, ħalli ma neħlux fuq ir-Royals għax dikha xi ħaġa ħolha. Nitkellmu kieku. Hawnhekk għandna saqa il-kubrit. Dan saqa' il-kubrit. Fejn? Xi fisser dan? Dan ifisser, inti meta l-faħam jinħalaq, jiġi salfer. U bl-Ingliż dak kienet salfer lejn. Saqa' il-kubrit. Il-kubrit. Dan qiegħed il-bla tal-bajda, in-naħa ta' wara il-Mailand, it-triq tal-Mailand, fej għandek l-awtorità tax-xandir, hemmhekk kellek purament pit fej kienu jarmu il-kubrit. Għaliex? Għax hemmhekk kien hemm ukoll fi żmien il-kavalleri polverista. Illi l-polv li maħruqin, it-trab tal kienu jarmuh dawk l-inħawi. Però fi żmien it-tejn kienu għamlu purament issek għandek inspection pit, li kien ikun ash pit jgħidulu. U kienu jarmun. Ftit iktar il-fuq kien hemm football ground u qed naraw. Soldati bandisti tal-armata Angliża bil-kilt, bil-Malti bil-gżwira. Għax il-kilt aħna Malta ngħidu l-gżwira għaliex, għax dak mhux dublett jintlibes, jitgeżwer miegħu, Karl. Biex niftemu bħal l-Iskoċċiżi. Tal-Iskoċċiżi. Tal-Iskoċċiżi. Dawk huma banet Skoċċiżi, reġimenti Skoċċiżi illi jkunu qed idoqqu f'dak il-ground tal-futbol mhux Tedeskoda, dak kien iktar il-fuq. U t-trejn ma li kienet ta' Salem, Karl, ekkem loba futbol għaddejja l-inġinier kien jislowja u jekk jaslu biex jiskurjaw anki jieqaf u bajta waħda jekk jiskurjaw, skorja minn skorja, mhux tisma' l-kelma gowl, tisma' l-kelma tal-Maltin, go! Interessanti u xek bib. U jerġa mill-ewwel isu dana kien idum second stage fieri jaf. Hawnhekk hawnhekk kien hemm embankment ieħor, issa qrob niktar lejn Tedesco. Lejn Tedesco Stadium. Stadium. Għandna l-ħamrun imma. Il-ħamrun. U għandek embankment dik is-slope tal-ġebel u għandek il-parti tal-wiċċ. Hawnhekk kienet id-daħla li tagħti għal ġewwa il-fabbrika fejn illum hemm il-fabbrika tal-ħalib li kienet tagħti għal kumpless tal-ħalib. Il-Mailand. Il-Mailand. Hemmhekk il-kumpless kien kellek il-workshops, workshop tal-injam, workshop tal-inġinerija, kellek il-ħajjata. Ma relatati mal-ferrovija kollha. Kollox. Il-ferrovija. Ħajjata ngħidlek. Għaliex inti kellek il-cushions, inti kellek it-tappezzerija tal-first class, il-portieri. Kienu żbieħ. Iva, Karl. Kienu. U attwalment qegħdin naraw biex anki l-vagun li poġġejna ġo Birchircara, peress li hu għandu ġiex partijiet, qed nippruvaw u naħsbu biex parti minnhom nagħmluha first class. U l-parti l-oħra nagħmluha il-first class. Biex inkunu nistgħu nagħtu idea isba' kif kien u iktar ċara ta' kif kienu l-affarijiet. U hawnhekk? Hawnhekk għandek l-embankment, Karl, l-embankment jidher iktar fit-tul. Però hawnhekk huwa dejjem il-ħamlu. Għattilkom li l-lum għanna xalata sħiħa ta' informazzjoni. Bellezza il-workshops. U xoll li prapar għanna pol. Il-workshops. Dawn huma l-workshops. Għawek nishtiq nizzikħajr minar man semmi l-isem tal-kumpanija, imma l-kumpanija li timman il-fattura il-ħalib. Għaw Malta.
u prodotti relatati, għaliex dan huwa bini li hija tanda, it-tina l-permess li darba fis-sena nagħmlu tur f'Jannar normalment mmorru nżuruh hemmhekk huwa għatemm affarijiet miżmum tajjeb ħafna dan xogħol Edgar bil-kulur. Dak il-vagun li hemm, dak huwa l-vagun li kien juża l-gvernatur għax hemm kienu jpoġġuh. Dak huwa impression imma qiegħed hemmhekk. Le, dak ritratt oriġinali. Mod il-kulur. Jekk immorru ritratt ta' qablu qiegħed hemm. Jekk inħarsu lejn naħa ta' xelluk, hemm ammont ta' vaguni. Konsenajn. Għaliex hemmhekk kien hemm ammont ta' sheds. Bil-lejl hemm kienu jraqduhom l-10 magni u 33 vagun. Min x'kien sa x'kien kienet opera? Ih kienet tibda mal-ħamsa u nofs is-sitta ta' filgħodu. Minn fejn mill-belt? Waħda tibda mill-belt. Belt u l-oħra mill-mdina. L-oħra tibda mill-mdina. Sewwa. U tibqa' dejjem. L-aħħar vjaġġ normalment fix-xitwa kien ikun fit-8 ta' filgħaxija. Hawnhekk kont qed ngħid fuqha. Il-kumpanija neħħiet l-istruttura li nbniet in kienet imbniet fis-snin 60 biex erġajna għandna l-faċċata oriġinali kif kienet. Dak huwa issa starina l-inżommuha u l-inġaw. Dak huwa l-istormu stazzjon. Umma le, dak huwa il-workshops. Workshops. Workshops. Wadi mux ma' il-ferrovija kienet il-bot. Il-ferrovija taddim il-ġemp u tmur għall-istazzjon. Jekk ninnotaw fuq dan ir-ritratt tajjeb grazzi Wilfred, hemm isa tinda, le, nerġgħu mmorru għal dak and white, please, daku. Hemm isa tinda li qiegħda Karl. Aw. Hemmhekk, dak huwa l-istazzjon, dak huwa l-post fejn għandhom l-scouts. Issa? Iżgur. U miżmum impeccabbli. Qed nippruvaw. Qed nippruvaw inġibu, qed nippruvaw inġibu flimkien ma' Sintku ma' Christian u anki mal-GSL ma' Cedric. Fondi mill-liju biex nduruħ dawra tajba biex nippreservaw aħjar għax l-scouts ċerta mezzi m'għandhomx. Imma nistgħu nużawh mal-pubbliku. Jekk illum wieħed imur l-scouts ħajara dak l-istazzjoni. Dak l-istazzjoni. U l-scouts jiftħulu u jippermettulu jarawh. Għajdulu li smajtu lili ngħid illi l-scouts jippermettu. Naturalment, t-marrux waqt li għandhom rehearsal ta' parata. Muxek, muxek. Jew attività fil-bitħa. Imma ħajkunu l-estini jistaw u kol juruħ l-pubbliku. U d-dim ma l-scouts, dar il-tratza ħafna li ġej, ma l-scouts sen organizzaw events u attivitajiet iktar. ċet naraw għaw? Għaw nekket naraw il-gvernatur, l-axħar gvernatur Ingliż, għax warraħ kena gvernatur imma kien Malti. Għal-għafirlu serentni mammu. Dan huwa Sir Morris Dormin, l-aħħar gvernatur Ingliż. Meta għamel viżita il-fabrika dak iż-żmien tal-ħamrun li kienet parti mill-departiment tal-gvern, kienet il-Milk Marketing Undertaking. Vol diri dejjem hemm tal-ħalib wara li. Difatti miegħu hemm il-Ministru, l-ex Ministru, Alla jaħfirlu, Karwana. Ministru tal-Agrikoltura. Vol diri, Paul, wara li spiċċat it-trejn, su ġiet okkupata mill-fabrika tal-ħalib. Wara li spiċċat. Raw kif għamlu biex raw kif dal-postijiet okkupawhom u utilizzawhom. Da pereżempju l-workshop minn ġewwa, ara dak il-pit li semmejt jiena l-ash pit, inspection pit, għax biex jidħlu jaħdmu taħt. Kienu jiġu jidħlu. Bħal meta mmorru għand mekkanik. Eżatt. Ara fuq wara, pereżempju, fuq wara għandek il-magni. U l-magni kienu ma kellhomx jaħdmu bl-elettriku. Kienu jaħdmu bl-istim. Imma taf x'qed nistħajjar, isni qed nara xi film ta' Charlie Chaplin. Eżatt, dik hija l-epoka, Karl. Dik hija l-epoka. Dik hija l-epoka. Wadi meta naraw xi train ta' Charlie Chaplin. Eżatt, anki l-ilbies, Karl. Iva. Kollox. Dak kien ikun hemm xaft, kien kellek inti boiler, jisħon l-istess sistema meta għadhem il-ferrovija, u mbagħad kellhom it-tornijiet, kellhom il-magni l-maxxin. Kemm għandek materjal sabiħ? Karl, dan materjal jiena ġbart ħafna minnu over the years. Dan ritratt, da poġġejtu apposta, Karl, dan 99.9% u biċċa mhuwiex eżatt il-workshops tal-ferrovija, dan kien it-tarzna
dak iż-żmien. L-istess żmien jaħdmu bl-istess xaft, għaw bl-istess tip ta' sistema bix-xaft. Qed idawru t-tornijiet, qed idawru l-magna bl-istin, biċ-ċinek biex idawru l-magni. Però kienet is-sistema. Dan huwa l-istazzjon tal-ħamrun. Ftit ilu konna qed nitkellmu il-magna kif iddur. Arawa din magna qiegħda l-ħamrun, dar għalejna, qed tiġbad il-vaguni imma. Tafu fej sejra di sejra r-Rabat, jew sejra l-Belt. Għajdilhom inti Karl fej sejra di. Il-Belt. Għaliex Karl? Għax kif waslet hemm fuq, l-imdina kienet daret għat li inti u xejn. Proset. U bagħad bdiet tiġbed il-vaguni blura. Proset. Jien ma kontx nafa u saqsejtilu qabel ma bdejt din is-sezzjoni għax kelli kurżità kont qatluhom eżattament. X'kien jiġri meta kienu jaslu fil-punt finali tagħhom? U spjegali u hija xi ħaġa interessanti. Dak huwa s-sabiħ tagħha li inti dak li taf taddih li ħadd. Ara li semmejt iktar il-qudiem li ppruvaw jagħmlu l-ġonna. Araħ hemm il-platform nirmalna oħra inti għatti platform A u platform B. Arom platform 1 u platform 2 play u A u B. Unnaħal oħra raħ bil-bank, bil-sijar, mad-dawra. L-aspetta ġi, dana ritrat tal-qalbin menskar. Aħna n-nies l-involuti fi xandir, dana ma jistax ma jkunx għal-qalbna. Fi żmien it-tieni gwerra, il-kumpanija Redifusion kellhom il-bini tagħhom ġo strada Brittanika illi intlaqat bomba. Però malaj marru l-istazzjon tal-ħamrun, għamlu l-studios u baqa' x-xandir għaddej u dak li rajna kien ritratt ta' dak kollha li kienu jaħdmu x-xandir. Dak huma x-xandara. Dak huma x-xandara ta' dak iż-żmien. Għandhom dajsa tal-Latini mingħajr il-luħ qiegħda quddiemhom u jekk naraw sewwa quddiem net hemm anke rails tal-ferrovija bl-istazzjon jidher warajhom. Bej wieħed u ieħor għannu? Da qed nitkellmu kien spiċċat il-ferrovija, qed nitkellmu da 1941-42. Fi żmien il-gwerra? Fi żmien il-gwerra. Xi ġmiel kemm qed nieħu gost illum fil-kumpanija ta' Paul, kemm qed jallimni u kemm qed nieħdu gost fil-kumpanija ta' x'inhu ċamil fl-tielet stadina tiegħi ta' għaliex għandu ħafna aktar xi waslilna. Aħna fiex qegħdin fil-ħin. Mhux aħjar tiċċekkja Karl. Issa. Mhux inti toħseb il-ferrovija hija. Da kif niftħu hekk? Qafaslu fuq. Fuq. Qafaslu fuq. Araw daqsxejn, araw daqsxejn. Hekk iċċekkjaw il-ħin. Għal-ħin, għalli kem fadlinna ħin ta' kem fadlinna, għandek 20 minut oħra. Għalli xirdu għaslu mtarfa. Kem kienet id-dum? Kienet id-dum sejra bej 20 u 25 minutes. Mil-belt sal. Mux wis? Le. Ma' paragun li inti kellek, jek mur bil-karoċin, 3 siegħat u nofs. Esku. U jiddependi kunx il-maltemp, kunx il-sajf, għaxan kif is-sħana tas-sajf. Kien hemm il-problemi. Jiena n-nannu tiegħi kien jirrakontali u ma nafx hekk hux vera. Ħankomplu nitkellmu fuq da. Però kien jirrakontali illi meta kienu jitħlu taħt il-mini kien ikun hemm ħafna nies ispiċċaw biċċhom bin-nukrofon. Huwa minnu jew le? Ara Karl, meta jiġu jaraw il-mina sewda, jien irrakkuntalhom xi affarijiet li taf inti, apparti li huma nafuhom through the grapevine, imma fl-istess ħin iġibu d-bissima u tikser dik il-monotonija ta' li qed nitkellem jien biss speċi. U ħana jdilkom. Dana kienu jiġu stazzjonati għaw Malta, jiġu nies ġodda għaw Malta, u meta jiġu nies ġodda jgħidu isma' ħan ieħdok il-belt u l-belt immorru bil-ferrovija. U tajjeb. Jgħidu issa meta jirkeb il-ferrovija, jgħidu issa ta' meta noqorbu lejh il-belt. Hemm ngħaddu min-mina li jidru l-fatati fiha. Ejja, jidru l-fatati. Ewx, jien ma nemminx bihom ta' jien naf għalhekk qed ngħidlek. U jibdew deħlin il-mina, jgħidu fejn hum il-fatati. Le jgħidu tittoħroġ rasek barra. U jekk le hemm spazju biżejjed, allura bil-kuraġġ kollu joħroġ rashom minn ġodd tiegħu u biex jara l-fatati u jaslu l-belt.
jgħidu ma rajtx nafa tagħti, jgħidu mela jew beżgħu minnek, jew inti ma miltilhom xejn, u jitilgħu bil-mod il-fuq mit-taraġġ u jibdew biex jistru darjali u jibda jara il-Maltin aħarsu lejh. Jgħidu daw għalfejn aħarsu lejja. Jgħidu għax qed jindunaw li inti ġdid. Inti ġdid barani. U mbagħad dana kien ikun hemm ix-xux ajnboj. Għajdlom xinu għal-ġenassu għal-lu. Ixxu xajn, it-tfal tal-belt jafu għazgur. Ma insomma. Da kien ikun, kien ikollu kaxxa. Kaxxa? Brisem, isem rinomat, rinomat, ta' wahda. Blenne? Blenne? Ta' wahda, mil-kaxex. U għadda tal-lum, u naħsebdi. Li kienet ix-xu polix, u kullħat jgħid l-isem ta' ditta flok xu polix. Ma insomma. Għal-ħafna affarijiet oħra. U dan kien jibblakkalu iż-żar. Kien hemm siġġu xek, jew le. Ikollu siġġu, ipoġġi fuqu, ikollu step stool b'dar riklam. U jkollu fejn toqgħod. Interessanti din. Fejn toqgħod is-sieq. Is-sieq. U jibblakka ħafna. Kienu jgħidulhom daw? Xuxajn. Xuxajn. Fuq il-modell tal-ferrovija tiegħi kar għandu wieħed. Vera? Iva. L-ewwel darba li x'ismu nġibu miegħi żgħir ma nuruh. U x'kien jgħid imbagħad? U jibda jblakka lu żarbun. Tara minn suġġettu. Biex jagħmlu lu tleq ġiljanki jobżoq lu fuqu u jippolixja. Kif is-sistema tal-militar Ingliż. U da t-tifel ħares leh. U da jagħmlu why are you looking at me, Sonny? U sieħbu jgħidu qed iħares lejk qed jiggustak. Il-ħalsu qumu jittawal fil-vetrina u da t-tifel jinfaqa' jitħa. Meta jħares li l-vetrina jinduna r-reflection tiegħu għandu wiċċu iswed bid-duħan tal-ferrovija bil-ġmiet. Hemm mhux xuxajn. Dakku, dakku. Sabunna wilfrid. Proset. Araw qed jibblakkaħ. Għandu l-kaxxa u lieħor hemmhekk qiegħed step jgħid għax wis probabbli huwa xi pajjiż ieħor naturalment. Mhux hekk ovvja. Proset, hej wil. U dak kien idura jsieħbu, di kienet prank li kienu jagħmluha fuq kull min jiġi ġdid. Lura l-alloġġ għal dan it-tip ta' alloġġ li jgħidulu? Polka. Polka. Il-polka. Dana kien ikollu kulħadd minnu dak iż-żminijiet jew kien nies ta' ċertu grad. Dakha kien ikollhom in-nies li kienu jkunu qed jaħdmu fuq il-ferrovija bħala konduttur, għax il-konduttur, il-conductor, il-railway conductor. Il-faktotum fuq il-ferrovija u jmexxi il-ferrovija jarrekku x'qegħdin tard, jarrekku mhux kmieni, kollox. Ġifieri għal daqshekk dak mhux oriġinali ta' Karl, dak huwa rigal li qlajt jien. Għandu oriġinali, oriġinali. U kien iżhom il-ħimja, kien ikollhom ukoll in-nobbli, kien jilbsuh minn mas-sidrija li kien imqabbad ma' buttuna. U jidħol ġo l-but tal-ġem. Però dak li kien jħuħsib il-ħin, l-orarju. L-orarju, għax il-lingwa kienet taljana. Taljana. Allora ma kienx jgħidilha timetable. Lew. Sinjura, ħan iċċekkja lek l-orarju. Però jina qed issemmi lijek, għalla jaħfilu ħan semmiħ l-Lewis Buttigieġ, kien script writer. U bravissum u kien ħobni ħafna nsellem il-familjari tiegħu. U hekk kien jgħid li kien jgħidu fiex hi l-orarju allura ħaj tkun il-play. U kont ngħid daqsxejn Lewis qed jgħidli bit-Taljan. Ma ovvjament llum nifhem li minħabba li kienu ġejjin għalkemm kien Ingliż powru jew bl-Ingliżi, imma l-influenza. Influenza. Karl l-Ingliżi tant kienu smart. Dewna ġew lura. Tant kienu smart li meta ġew Malta. U sabu li anki l-gazzetta tal-gvern kienet toħroġ bit-Taljan, xamlu bil-mod il-mod, għalbuwa. Ma ħallowix bit-Taljan. Il-lingwa anki tal-qrati kienet Taljan. Qalbu l-lingwa tal-gazzetta. Biex ma jagħmluhiex bl-Ingliż, għamluha b'ġiex lingwi. Bil-Malti u bl-Ingliż. U bl-Ingliż. Għalhekk kienu smart. Mela. Biex ħadd ma jieħodha kontrihom għax neħħawlhom it-Taljan. Mit-Taljan għall-Ingliż, imma mit-Taljan ġibna bl-Ingliż. Malti u l-Ingliż. Malti u l-Ingliż. Da ritratt, Paul. Hawnhekk għandna ritratt. Kuxa tal-kunċizzjoni. Iwa, sorry naqra, ħalli nerġa' nkompli fuq x'kien jiġri vol diri bil-ħin. Vol diri inti qed tgħid. Il-kundutturi żomm l-ħin. Il-ħin? Aġġel, żidilha. Biex tilħaq mal-ħin. Żidilha għax irid jasal fil-ħin. Hekk ma jasalx fil-ħin, iħossu guilty, Karl.
Għaliex, hemm in-nies illi jridu jaslu l-isptar fil-ħin għax jridu għandhom ix-xogħol tagħhom, jew l-isfel is-suldat jridu jaslu fil-ħin, u jekk ma jwassalhomx fil-ħin. U t-tisfira mbagħad u jgħol il-bandiera? T-tisfira u t-tisfira kien ikun hemm mhux il-kunduttur normalment, kien ikun hemm wieħed fuq il-binarju. Il-kunduttur kien jibqa' fuq it-train? Il-kunduttur normalment jibqa' fuq it-train, ġieli jinżel jiċċekkja xi affarijiet, jara li kulħadd tabba rajt, m'hemmx nies jadhom tirajn u dak se jsuq, itih is-sinjal, tisfira, jgħol il-bandiera, ħadra u jsuq. Ok. U jsuq. Il-Knisja tal-Kunċizzjoni. Il-ferrovija mill-ħammum kienet toħroġ minn fejn tliet siġriet. Ok. Id-dur kien hemm ħanut tal-laħam, kien hemm sharp turn ħafna. U kienet taddi eżatt minn fuq l-artal il-maġġur ta' din il-Knisja. Il-laħwa. U taddi, kienet ta' dam biex il-Knisja. Taddi, tiqpa sejra, taqba embankment ieħor li kien faċċata tal-Leċeo. Hawnhekk qed naraw hemm parti mill-embankment imma qiegħda daqsxejn moħbija. U hemm il-Knisja ta' San Franġisk. Però hemm siġra tal-palm. Dik is-siġra tal-palm hija indikazzjoni ta' waqf oħra tal-ferrovija. Il-famuż platform imsida platform. Kienet ittella u tniżel xi nies hemmhekk. Laqas kienu araħ l-embankment. Qed taraħ kif kien ikun? Kar, bejnietna kar. Mhux ma naħat naħseb għu, forsi d-direttur biss. Jien min jaf kemm kont ninnamru wara dal-embankment. Ukoll? Niftakar l-embankment għax jien dak iż-żmien. Dak iż-żmien kont tarus. Santa Fenera, u konna ninsu l-nagħmel. Kien posta. Però mhux jinbista anki ġorri xerri tal-Kanada, li hemm il-Kanada, u oħrajn li konna naqra mqarbin. Insomma, ta' dak iż-żmien. Dan huwa l-embankment. X'qed isir hawnhekk? Hawnhekk qed isir il-bini tiegħu, it-twaqqif tiegħu. Sorry, huwa wieħed mill-embankments. Fil-fatt qed iġorru anki xi affarijiet, xi materjal biex ikunu jistgħu jillejjaw. Dan kif kien jidher minn fuq l-embankment. Dik hija triq Villa Ambrosa. Hemmhekk xejn għal fuq. Żgur. Hemmhekk qabel ma ninżlu għall-Knisja ta' San Franġisk. Fit-tarf in-naħat ta' xelluk ma nafx għadu x'joqgħod hemmhekk kien joqgħod ħabib tiegħi nsellimlu lilu u s-sinjura tiegħu Harry Sammet Cordina u Josephine. Harry segwina ħafna bit-tfal tiegħu. Nsellmu minn hawnhekk. U blajnuna tella robna Birchircara. Oh, ġejna Birchircara. Kar. Birchircara stazzjon wieħed kien hemm. Iva. Hawnhekk għandna il-ferrovija ħeġa minn Birchircara sejra lej il-belt ħarad ċumlija fejn qiegħda. Il-qoddim. Il-qoddim. Għaliex? Għax da qabel ma dawruhom. Din il-magna, meta ġiet, kienet saddle tank engine. Tidim xi qoddim biss? Jiġifieri kellha t-tankijiet fuq qoddim. Fuq il-boiler, mhux fil-ġnub. Imma ħaġa l-oħra t-tinna li kien hemm minnhom fil-ġnub. Ħabba l-klima tagħna immodifikawha u għamluha fil-ġnub. U mbagħad qabdu l-magni kollha u għamluhom kollha wiċċhom jagħti waqt biċ-ċumnija tħares lejn l-imdina. Hawn ukoll Birchircara, Karl. Ara xi ġmiel l-istazzjon ta' Birchircara. Sular wieħed għax is-sular li ieħor inbena fin-1935. Fl-1935? 35, għax fil-31 waqfet. Ja ħasra. U fil-35 ħadu fideħ. Biex mbagħad bdewh biex għamluh, bdew jużaw il-Public Works. L-istazzjon? L-istazzjon għandna ħadd ta' Birchircara. Ara xi ġmien meta qatt illi għamluh ġnien Birchircara daw kadhom hemm dak il-miżib għax mbagħad għamlulu pereżempju hawnhekk sistema ta' irrigation biex isaqqu. Ara xi ġmiel. Ara dak it-tifajjel b'or f'siq waħda. Or naħseb kulħadd jaf x'inhu l-kar. Wassandli u wassandli. Però araw l-eleganza. Arawh fis-sajf bil-ġlek, bil-libsa bajda, anki l-oħrajn u bil-kpiepel minn bil-bombej. Qegħdin naraw id-diskrepanza wkoll ta' dak iż-żmien fejn idi kellek is-sinjur u x'vera. U dan il-fqir. Li min jaf kemm hawn min jirrakkonta illi żarbun kien jilbes wieħed
u fissiq l-oħra kien jiffaxxa qed taparsi qed taparsi mweġġa. Mentri ż-żarbun l-ieħor kien jagħtih il-ħuħ pereżempju. Hawnhekk hawnhekk ritratt ieħor sabiħ ħafna ta' Birchircara, dan huwa ritratt sinonimu qed naraw l-istazzjon. Hemm fanal, Karl. U l-fanal hekk tosservawh sewwa għandu spout ħierġa, għandu biċċa ħierġa minnu u mbagħad tinżel żennuna. Biex jagħti l-ilma lill-magna jekk ikollu bżonn. Għax hemm taħt hemm riservwar. Jagħti l-ilma lill-magna biex jħabba l-fwar. Biex titlilma biex jittella l-istim. Kien jintuża. Ix-żgur li kien jintuża. Kull stazzjon kellhom. Meta għamel każ. Qiegħed Birchircara jiena urrid nirkap it-train. Nista' kont naqta' biljett minn hemmhekk. Iva, Karl. U naqta' kien hemm prezzijiet differenti? Prezzijiet differenti tistgħu taqta'. Għandek xi biljett hawnhekk? Hawnhekk għandi wieħed. Wilfred għandu ruxmata. Dan huwa oriġinali. Xi ġimel. Aqra xi jgħid il-biljett inti issa. Mela 8062589 huwa n-numru. Il-biljett huwa Valletta. Huwa bħalu ċert imma l-prezz differenti. Naħa għandek Valletta u sejjer għal Birchircara. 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 Il-biljett dali qed naraw huwa third class. U dan huwa? Iħallas ġi soldi. U dan huwa first class. U dan huwa reduced fare. Reduced, erġa? Dan huwa reduced, l-istess sussidjat. Imma b'solt da, nofs prezz. Emmu, għara xi ġmiel għandna ta' affarijiet illi huma bellezza. Ma da, dak qiegħed fuq l-istampa sul direttur, dan qiegħed f'idejja. Għandek il-workman's ticket. Xi ġifieri? Għaliex il-workman's ticket kien ikun qed reduced price. Dan huwa x'għandu fuq l-istampa Wilfred. Ara għandu workman's flok reduced issa. Dak għal-ħaddiema, vol dire? Għal-ħaddiema. Vol dire kien hemm skemi? Ara kemm għandna biljetti. Għandek. Dan mhux tiegħi. Ejwa, ma. Dan ta' ħabib tagħna imma nużawhom fl-exhibitions. Kemm kien jiswa da' wan? Da, f'dal-każ kien jibda bil-wan. Li għandek. Però dak x'għandek hemmhekk moneta? Hawnhekk għandna l-istess valur ta' dak il-biljett fil-munita. Vol dire b'dik il-munita kontix dal-biljett. Karl, din munita hija tan 1931. 19 l-aħħar sena li ħadmet il-ferrovija. Il-ferrovija. U da taf għalfej ġibtu barra li biex nruħ lit-telespettaturi, da ġibtu biex nħallu lek tifkira. Vera. Iva, Karl. L-aħwa l-aħwina. Araħ, għanna third class ticket ieħor li huwa solt u nofs. Alla volja third class. Karl, dawk is-soldi għandi jena jibdew bil 1980 sa 1932. Sold kemm kikolok tipprezzaħ bil-euros illum? Kemm jiġi, kemm? Għajmru bis-sens kif kienu qabel, bid-deċimali? Bid-deċimali kemm kien sold? Xi fuq. Formil? Le. Xi formil xa? Formil su, ma nafx. Tajjeb, ma nafx. Għax jiena ħa ngħidlek xi ħaġa. Dan huwa fraction. Issa dawn kellhom ta'. Kellhom il-half penny u l-farding. Għax tinsiex, ommi tajt li jina tlaqt nimxi fid-deċimali fis-71 għal-tlikin, dak iż-żminijiet kienu nqelbu l-flus, u x'vera? Fid-deċimali, Karl. U x'vera? Hawnhekk għandi biljett li huwa tal-barrakka tal-lift. Tal-lift? Li x'konnessjoni kien hemm mal-lift u mat-train? Ara da, se niġu għalih. Ħa nurru dar ritratt. Ara il-first class seba' soldi. Seba' minn da? Tmur seba' darbiet, Karl. Il-first class seba' minn da, ta' idejja. F'dis sena ta' dal-biljett, dan qiegħed ġifieri lejl aħħar. Ija, ma seba' soldi kienu seba' soldi. Seba' soldi kien hemm min kellu paga seba' soldi. One way u two way? Le, f'dal-każ huwa bir-return. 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 Kien jixtraw biljetti bir-return. Tistaj tixtri bir-return. Xtaj tixtri? Ħafna drabi ma kienu jixtru bir-return. Għaxi tilawu. Kienu jixtru biljett one way u mawġerin. Jaġġajur. U kienu jenalqu ħafna jnejka. Għalix, iż-żmien kien li kienu. Kien li kien. Kien li kien. Kien hemm xi packages sport, pereżempju, għal-ġimgħa, għal-xahar. Ara Wilfrid, malaj il-biljett li għandna fuq il-mejda. Tellaħ. Ikkapċerjaħ u tellaw. Proset, hej. Rajtu? Grazzi. Dak huwa il-biljett li għandna f'idejna. Mela, ħan iġu għal-biljett. Il-biljett tal-lift, għax jittjaħ. Dan il-biljett tal-lift li għandi f'idejja. Dan huwa biljett
اللي كنت تطلع وتنزل الليفت اسفل تحت عنده مكتوب مولتا ترامويز ان براكا ليفت علاش عشان كانت ام كانت كنت كانت لستاش كومبانيه اللي تخدم الليفت والترين ولا فوليا كان يلو من 1929 دابليت تاع 70s لاخر زمنيه تاع الليفت شورته واحده Malta Railway, Malta Tramways, and Baraka Lifts. Ħbieb, ħajkonna nifqu hawnhekk u wasalna sal-istazzjon ta' Birchircara. Nofs ir-rotta. Nofs ir-rotta. Hekk ilma bil-rid fil-ġranet li ġej nerġgħu nintaqgħu ma' Polu ħankomplu r-rotta u żgur li ħajġib lna aktar affarijiet hawnhekk. Importanti huwa bil-qalb kollha. Dan huwa ritratt tat-tram, biex it-tram murejna ħxejn illum, ma kenniex ċans. Dan huwa tram. Ġo raħal ġdid, il-pjazza ta' raħal ġdid. Pjazza ta' raħal ġdid. Issem il-pjazza totalment differenti. Sabiħa, dak iż-żmien kienet sabiħa wkoll. F'dak ir-ritratt li rajna qgħu raħal ġdid fejn tela tal-ħabs. F'dak ritratt tidher anki il-funtana li ktejġ kemm saqsgħu n-nies fuqha dik id-daqsxejn ta' funtana li kienet sabiħa mmens. Illum hemm funtana, funtana differenti, però din hija l-funtana li tinsab ġewwa Kastilja, illum il-ġurnata, fil-bitħa ta' Kastilja. Tagħna wkoll xi ħaġa oħra over and above illum l-informazzjoni. Paul, nirringrazzjak, imwedukom ukoll għaliex kien hemm min qalli. Dak li bdejtu tgħidu illi hemm xi roti ta' trejn taħt il-baħar. Nistgħu narwhomlhom. Vera, narwhomlhom. Narwhomlhom. Ejja narwhomlhom. Ma titkellmu l-ġimgħa d-dieħla fuq hawn huma. Dan huma par minnhom għax hemm ġiex pari u dawn huma l-par l-oħra. Araw jekk Alla jrid jirnexxinna intellawhom, jien dejjem mal-brigadier ikolli x'naqsam, issa kalla jrid nkellmu ftit il-brigadier tagħna. Il-brigadier Malti. Mela, il-brigadier tagħna Jeffrey Uġvera li huwa vera serju fix-xogħol. Il-ferrovija. Namlulu messaġġ minn hawnhekk biex jgħinna ħalli ntellawhom. Il-ferrovija illi kien hemm fuq il-breakwater. Għadu kemm morina l-breakwater qabel dan ir-ritratt, jidhru anke rails u siding għad. Għattarom fuq dal-breakwater ta' naħta rikażli. Ħankomplu nitkellmu fuq dan ukoll il-ġimgħa d-dieħla. Tal-aħħar xi ħadd qalli. Allura ma kienx ikun hemm xi trejn li tmur lejn id-dockyard u jien għatlu sa fejn naf jien le. X'kien imur lejn id-dockyard? Id-dockyard kien imur kellhom it-trejn tagħhom għal hemm ġew. Ġewwa ma? Ġewwa. Però d-dockyard kien imur it-tram. It-tram. Għalhekk kien jgħaddim ir-raħal ġdid biex jibqa' niżel Bormla u kien iwassalhom sa fuq fejn jgħidulu fuq San Paolo. Ħan nibqgħu għaddejjim dawn is-sezzjonijiet, jien għad nħu gost, naf li intom għandi ntieħdu gost, kellha jrid nerġa' nintaqgħu anke wkoll bħallum tmien tiem, jekk hemm bżonn il-pol nerġa' nagħmlulu r-raba' stedina, l-ħames stedina, però żgur li ħajkollna stedina partikolari minnkom it-telespettaturi. Fejn naf li hemm ħafna minnkom tixtiequ li titkellmu magħna, tirrakkontawna il-ġrajiet, tirrakkontawna dawk l-istejjel li kienu jgħidulkom forsi missierijietkom u ommijietkom. Ux vera, membri tal-familja ta'kom, tiskanta Malta Zaira u n-nis marufa. Grazzi Paul Galea ta' din l-informazzjoni illi tajtna illum. Minjera ta' informazzjoni. Grazzi tal-opportunità li t-tina biex n-nis ta' imbarra li t-telespettaturi tagħna, il-ħbib tagħna, inkomplu ntu informazzjoni anki specialment għax għal-kem fuq Facebook natu ħafna. Meta jisimgħu il-kelma. Tisma' u tara wkoll viżifu. Grazzi tal-materjal li provdejtinna. Grazzi. Ibqgħu magħna.